Għal darbohra l-Partit Nazzjonalista se jerġa' jdur fuq il-ġenerożità tal-poplu Malti u Għawċi biex ikompli jsaħħaħ il-messaġġ tiegħu. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kummenti lil dan l-istazzjon meta żar il-preparamenti li għaddejjin għall-maratona tal-ħadd li ġej. Din hija waħda mill-maratoni li nagħmlu kull sena propju biex induru fuq in-nies fuq il-ħafna mhux fuq il-ftit biex jgħinuna fl-operat tagħna. Kif jaf kulħadd il-Partit Nazzjonalista jiddependi fuq id-donazzjonijiet tan-nies. Bernard Grech spjega kif hu dejjem ta' pjaċira li huwa d-deputati tal-Partit Nazzjonalista li jiltaqgħu ma' dawn kollha li jattendu dawn il-maratoni. Dan apparti li matul il-jum se jkun hemm divertiment għall-familja kollha. Biex jgħinu lill-Partit Nazzjonalista biex ikompli jissaħħaħ il-vuċi tiegħu għaliex il-vuċi b'saħħitha tal-Partit Nazzjonalista jfisser vuċi b'saħħitha tan-nies imma wkoll ifisser gvern alternattiv aktar b'saħħtu. Il-maratona ġbir ta' fondi se tkun qed tixxandar b'mod dirett fuq Net Television u Net FM mit-tlieta il qudiem u se tkun qed tinkludi diversi intervisti fosthom mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perci Kalaxxone u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello. Appell tagħna ikun dejjem biex in-nies jipparteċipaw f'din il-ġurnata propju il-ħadd li ġej fejn fiha ħajkonna ġurnata ta' divertiment li konna intervisti niltaqgħu nitkellmu jistgħu jiġu hawnhekk id-Dar Ċentrali dejjem huwa pjaċir tagħna illi nkunu qegħdin niltaqgħu man-nies fl-istess ħin jagħtu d-donazzjoni. Il-maratona ġbir ta' fondi ta' din is-sena mistennija tuħu żvolta aktar leġġera, anka bis-sem tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Dan apparti li se jkun hemm preżenti wkoll sindki, kunsillieri u uffiċjali tal-partit li se jkunu qed jieħdu t-telefonati tan-nies.